Il-proġett ta' manutenzjoni fil-binja tal-arkivi notarili fi-triq San Kristofru l-Belt ilu għaddej madwar 5 snin b'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro u kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Ix-xogħol jinkludi mhux biss il-binja iżda xogħlijiet interni u volumi ta' kotba. Ser ikun hemm kmamar apposta li għandhom x'jaqsmu ma' teknoloġija. Il-total ta' numru ta' volumi li ser ikun hemm jammonta għal 20,000. Dawn il-volumi ser ikunu jistgħu jiġu aċċessati mill-pubbliku mhux biss minn notara ma wkoll minn dawk kollha li jkollhom ix-xewqa li jagħmlu bir-riċerka. In-notar tal-Gvern Kit Ġerman kien il-mexxej ta' dan il-proġett. Huwa spjega kif binja antika ser isir binja magħmra b'teknoloġija u b'tamir mill-aktar avvanzat. Il-post trasferejnieh ġifieri minn binja antika li llum għadnija ma' binja oħra, fiha inkorporajna mużew, ħan inkorporaw laboratorju, dorna il-dokumenti kollha, għamilna disinfestation tagħhom, għamilna l-konservazzjoni tagħhom u dorna il-binja wkoll. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li dan il-proġett mhux biss ser jitgawda issa iżda ser jiġi assigurat ukoll li nħallu lil ta' warajna aċċess għall-istorja notarili ta' pajjiżna. Dan huwa proġett illi mhux biss se jassigura li jagħti aċċess lil pubbliku u riċerkaturi għal dik li huma atti notarili ta' pajjiżna, però se jassigura wkoll li pajjiżna jkollu ċentru ta' eċċellenza f'dak li għandu x'jaqsam ma' konservar